Meta tħabbar illi parti mill-kampus tal-American University of Malta kien se jsib postu f'Bormla, il-Bormliżi u n-nies li joqogħdu fl-akwati kienu entużjasti b'dak illi mill-ewwel daqqatajn se toffri din l-università. Iżda l-entużjażmu kiber meta l-Bormliżi ndunaw li l-università kienet lesta tinvesti iktar fil-komunità lokali u dan permezz ta' għajnuna finanzjarja lil klabb partikolari għal qalb il-Bormliżi, il-klabb tar-regatta tal-lokal. Klajda Ġus, il-kaxxir tal-klabb tar-regatta ta' Bormla, stqar ma' One News li kien impressjonat kemm sab għajnuna medjata mill-Università Amerikana, tant li ntlaħaq ftehim ftit ġimgħat wara li l-Kumitat avviċina tmexxija tal-Università. Jiena flimkien mal-Kumitat tar-regatta għamilna laqa u għedna navviċinawhom forsi jistgħu jgħinuna b'xi mod. Għamilna kuntatt magħhom u r-rispons tagħhom kien immedjat, ġifieri huma tintegraw ħafna tajjeb mal-komunità Bormliża u ħajkunu wieħed mill-main sponsors tagħna li ħajnuna finanzjarjament. Finanzi li se jgħinu l-klabb jinvesti iktar fit-talent Bormliż u joffri l-faċilitajiet u t-tamir neċessarju biex dan l-isport jinżamm ħaj u ta' livell professjonali. Biex tmexxi klabb li għandek il-kumitat kollu volontarjament jirrikjedu ħafna spejjeż ta' manutenzjoni bħalma rajtu hawnhekk aħna għandna clubhouse kbir mhux ħażin li jirrikjedi manutenzjoni d-dajs kollhom bżonn manutenzjoni minn żmien għal żmien. Ġifieri l-finanzi huma wieħed mill-aktar fattur importanti fil-klabb tagħna. Aġus fisrilna kif il-klabb jipprova jdaħħal element edukattiv fit-taħriġ tal-qaddiefa u li l-arma tal-Università li tirrappreżenta istituzzjoni prestiġjuża se tgħinhom minn dan l-aspett ukoll. Li ħanġu kunu tinġorru l-arma tagħhom hija li hija importanti għaliex aħna hawnhekk bħala klabb mhux ġast il-qaddiefa tagħna aħna bdejna ftit ta' żmien ilu bdejna anke n-nursery tal-klabb tagħna u aħna bħala kumitat inħobbu li l-qaddiefa li jiffrekwentaw il-klabb tagħna ikollhom mhux biss jiġu hawnhekk bħala sportività imma anke rekreazzjoni u ndaħluhom anke xi edukazzjoni. Bħala Bormliż innifsu Aġus tqar li l-proġett qed itejbilhom il-kwalità tal-ħajja minn aspetti differenti. L-ewwel ħsieb li ġina f'moħħna huwa li ħajjenu l-komunità Bormliża, ħajjenuha f'liema sens. Ħajjenuna minn diversi aspetti. Jista' jkun li jkun hawn bżonn xi jobs li jistgħu jibbenefikaw minnhom in-nies tal-lokal u anke n-nies tas-Sawt, nies tal-Kottonera. Il-bini li kien hemm għal dal-aħħar żmien mitluq reġa' ħajja. Il-kummerċ tal-lokal ħajrġa' jieħu l-ħajja wkoll. U aħna bħala klabb rajna kif nistgħu nibbenefikaw minn il-biċċa xogħol ukoll.